Is-servizz ta' trasport b'xejn tas-Silver Tea għall-anzjani ġie estis u issa se jkun offrut madwar Malta u Għawdex kollha. Is-Silver Tea jikkonsisti fit-trasport tal-individwi li għandhom il-fuq minn 60 sena u li jeħtieġu assistenza biex jagħmlu l-qadi tagħhom fil-komunità. Waqt konferenza tal-aħbarijiet tħabbar li l-kumpanija BCRS qed tipprovdi 6 vetturi elettriċi biex l-anzjani jkunu jistgħu jiddepożitaw il-kontenituri riċiklabbli tagħhom fir-reverse vending machines u jżuru diversi postijiet oħra fil-lokalità rispettiva tagħhom. Il-Ministru għall-Anzjanità attiva Joe Etienne Abela saħaq fuq kemm huwa importanti li l-anzjani jkollhom dan is-servizz b'xejn li bih iżommu l-indipendenza tagħhom u jibqgħu attivi u qal li fl-2022 saru total ta' kważi 12,000 vjaġġ bis-Silver Tea. Il-kap eżekuttiv tal-Anzjanità attiva Renzo De Gabriele qal li s-servizz jkun offrut mit-2 sal-ġimgħa mis-7 ta' filgħodu sas-2 ta' wara nofsinhar. U qal li s-servizz huwa maqsum f'żoni differenti sabiex jiġi assigurat servizz effiċjenti. Preżenti għall-konferenza kien hemm ukoll iċ-Chairman tal-BCRS Pierre Fafa. L-anzjani jistgħu jirriservaw post għal dan is-servizz billi jċemplu fuq 2278 8900 biex jagħmlu appuntament sa mill-anqas 3 ijiem qabel ma jkollhom bżonn is-servizz.